Gvern Laburista ġdid se jimmira biex kull tifel jew tifla f'Malta u f'Għawdex ikunu parteċipi f'xi tip ta' sport finijiet barra minn dawk tal-iskola. Dan fost oħrajn grazzi għal proposta tal-Partit Laburista ippreżentata fit-18 jum tal-kampanja elettorali li tippermetti sabiex familji bitħul baxx ma jħallsux għal programmi sportivi li jaqgħu taħt Sport Malta. Bekk mhux biss se jkun hawn iktar opportunitajiet għal tfal taħt is-16 sena biex jipprattikaw xi sport, iżda se tipprometti qabża l quddiem fil-ġlieda nazzjonali kontra l-obeżità. Is-Segretarju Parlamentari Krista Ġus spjega xi twettaq minn Gvern Laburista fil-qasam sportiv fosthom il-pixxina f'Birzebbuġa, tinda ġdida f'Shooting Range f'Għawdex u t-tnedija ta' Yachting Malta, kif ukoll manutenzjoni fuq il-pixxina nazzjonali u fil-kumpless sportiv tal-Kottonera, inkluż art ġdida. Kien spjegat ukoll li se tissaħħaħ il-kummerċjalizzazzjoni ta' faċilitajiet sportivi billi tingħata s-saħħa legali lil diversi għaqdiet sportivi. Se nkunu qed naraw li neżentaw lil għaqdiet sportivi reġistrati ma' Sport Malta mit-tariffi u l-ispejjeż tal-applikazzjonijiet tal-awtorità tal-ippjanar għal proġetti sportivi. Naħseb il-ment li kien ikonna li meta jkun hemm applikazzjoni għal proġett sportiv iħallsu ammont sostanzjali bħala Planning Authority fees. Allura hekk qed ngħidu li nħarsu l-qudiem li neżentaw lil għaqdiet sportivi minn dawn il-ħlasijiet. L-għaqdiet sportivi reġistrati jingħataw pakkett ta' inċentivi finanzjarji li jgħinuhom iħallsu anqas għal konsum ta' dawl u ilma mill-attivitajiet sportivi tagħhom. Proposta li ntlaqtet bi pjaċir mid-dilettanti kienet dik ta' Shooting Sports Village f'Takandja. Din se tkun tiswa madwar 7 miljun euro u mfassla fuq standards internazzjonali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan kien proġett li b'dispjaċir ma sarx qabel. L-antana kien illi ndaħlu kemm issa jkun associations u disċiplini differenti. Forsi jintallimt dal-aħħar xhur kemm hawn disċiplini differenti u associations differenti fil-qasam tax-shooting u b'dak li qegħdin nagħmlu hawnhekk qegħdin noqtu kemm dawk li jisparaw fuq il-plattini, il-disċiplini li kulħadd jaf bihom kif ukoll disċiplini li huma pjuttost nix imma li hawn ħafna nies li jinvestu ħafna flus fihom. U qegħdin naraw li jkun hemm parti minn dan l-impjant li jsir min-naħa tal-Gvern u parti oħra illi jsir bisħab mal-associations b'tali mod illi ikunu jistgħu sallum il-ġurnata dawn il-persuni tilgħu sqallija jew postijiet oħra biex jużaw dawn il-faċilitajiet illum permezz ta' investiment jkun jistgħu jużaw hawn Malta u jagħmel sens kummerċjali ukoll. Il-xewqa tagħna huwa li dan il-proġett jibda malar kemm jista' jkun ħalli nkunu fil-ħin biex ikonna l-World Cup tax-shooting min-naħa tal-Federation. Tkellem ukoll id-deputat Laburista Luciano Busuttil li fakkar l-istat fjak ta' monitoraġġ u maniġġjar tal-qasam sportiv anke f'dawk li huma manutenzjonijiet tal-pixxina nazzjonali. Konna daħħalna wkoll f'din il-pixxina apparti refurbishment li sar dan l-aħħar li llum il-ġurnata kulħadd jista' jara ukoll sistema ta' enerġija nadifa fejn qed nifrankaw fis-sena biex ninsaħħnu ż-żewġ pixxini li kull waħda għandha mal-2500 metru kubu ta' ilma qed nifrankaw mal-250,000 euro. Dawn kollha flus illi wara ħaninvestuhom fl-għaqdiet sportivi u fi proġetti oħra. Hawnhekk il-pixxina nazzjonali kif bdejna kienet tkun vojta. Illum il-ġurnata qed tiġi użata wkoll mit-tfal tal-iskejjel qed nagħmlu wkoll inter school sports tal-water polo. Fost proposti oħra tal-Partit Laburista hemm sports leave għal atleti li jintgħażlu f'timijiet nazzjonali, bini ta' kumpless sportiv fil-Qawra, pitch ġdid tal-water polo, riabilitazzjoni tal-landfill antika f'Ħalluqa li jinkludi bini ta' training ground għal Valletta Football Club. Kif ukoll flimkien ma' Hibernians Football Club se jinbena ground għal rugby f'Għajndwieli.